l-1918. F'Marzu ta' dik is-sena, meta l-ewwel gwerra dinjija kienet fl-aħħar xhur tagħha, fl-Istati Uniti faqqet ukoll l-influwenza Spanjola. Xahar wara, din il-pandemija qalila laħqet lil Franza, lill-Ġermanja u lill-Ingilterra. F'Ġunju tal-1918, il-pandemija waslet ukoll f'pajjiżna. Fis-sentejn ta' wara f'Malta mietu mijiet ta' nies bl-influwenza Spanjola u madwar id-dinja iktar minn 50 miljun ruħ tilfu ħajjithom. Diċembru tal-1920. F'Malta li kienet għadha ħierġa mill-pandemija, l-ispirtu tal-miliet ftit li xejn kien jinħass. Il-qassis tal-Ħamrun u l-fundatur tal-Mużew Dun George Preka xtaq jerġa' jqanqal u jixel ma' Malta kollha l-imħabba lejn Ġesu Tarbija. Xtaq jagħti t-tama lil poplu fqiru makus iżda li qatt ma ċeda. Diċembru tal-1921, mit-sena ilu. Dun George Preka, saċerdot ta' 41 sena, kif kien miġbur mal-membri tal-mużew, is-soċjetà li kien waqqaf 14 sena qabel ħabbrilhom xi ħaġa ġdida. Nenu, x'minnek ħabi? Vons ma Sur Robi. Għak iż-żarti għakne, ikber ġmieru. Iva, jandem ta' xi sena Sur Robi. Fakkarni x'ismu ne? Gejtu Sinjur, għal-Bir San Gejtanu, padrun tal-parroċċa tagħna. Araba tixi inti xħabru lista, das missierek rixgwa. Ekku Sur Robi. Allura ne, wasal minn ieħor bil-ġajt. Iva Rob, u m'hemm xejn taċ-ċajt, is-snini gerbu. Imma kieku taf kemm naraħ mejjed il-Milita u Malta. Bħal da żmien sena kont l-Italja u hemmhekk tassew jiċċelebrawh bil-kbir il-Miliet. Fil-Maslis, ne, jiċċelebrawh bil-kbir. Alla grande jiġifieri. Jiġifieri, iħossi li waħseb xi ħaġa speċjali. Qalbhom tixel bil-ferħa l-festa kbira bħal di.
Għaw Malta, meta jasal il-miliet, li nitkellmu fuq il-gawgaw. U nsajru d-dundjan, ma nafux namlu. Jien jużom mid-dundjan, u mbagħad kif issajru ommi. Ħallik mid-dundjan, Gate. Ma Ned, tinsi, x'naqas minn sentejn ilu. Għaw Malta, konna għadej bil-pandemija. U għalli ma xitwajjat il-pandemija. Mux dweja biz Gate, il-pandemija ħarbtet kollox. Il-misħuta influenza Spanjola qatlet mijiet ta' Maltin u miljoni ta' nies madwar id-dinja kollha. Imbissa għal-kasja ħanidalla, nimxija għaddit. U għalhekk, wasal iż-żmien biex nagħmlu xi ħaġa biex nerġgħu nsaħħu l-ispirtu tal-miliet f'pajjiżna. Għara Don George, benediċi sur Don Benediċi. George. Benediċi ta' Sur Don George. Kunu mberkin l-uliedi. Is-sur Robi mifsud Bonnici u s-Sinjuri Carmenu Gaetano Bencini, kif intom? Niżuħalla la Sur Don George. Il-lejna kollin nitkelmu u diskors waqaf fuq il-miliet. Għadu kif jgħidli li f'Malta skontu il-miliet mejjed. Anki jien kont qed nitkellem magħhom Sur Don George. M'għandix dubju Gate. U għaliex taraħ mejjed il-miliet nes? Skużani, Sur Don George, imma inti taf kif jien mamul. Jien kelma ma tantx moda. Għazin tagħmel dan hemm. Jekk ma tomot sew li għel ma jinżillekx tajjeb u jibqarek fuq l-istomaku. Veru, anka l-mama hekk tajdlu. Ah! U x'vera Gate, kont se tgħidli għaliex il-miliet mejjed hemm. Iva xif kont ngħid lir-Robi. Għaw Malta, meta jasal il-miliet, ma tħoġ dik l-istennija li wasal xi ħaġa speċjali. U x'inhi di xaġa speċjali? Don George, inti tgħallem lili fuqhom ħwejjeġ bħal dawn. Menejt li inti Gejtu għax is-superjur tiegħek qalli li inti qed ma tfallix mużew. Ix-xaġa speċjali hija it-twelid tas-Sinjur tagħna, Ġesu Kristu li ben Alla. Ekku, il-festa tal-inkarnazzjoni. Il-festa tal-Verbum Day, Sur Don George. Kemm kont pronzu Robi, isa tfakrek xi ħaġa l-Verbum Day. Laqas li ma tafx. Li kieku ma kienx il-Verbum Day tiegħek, oħtila li ħallietna. X'kienet din ta' oħtok? Mela ġrala xi ħaġa l-pija. Ija da żgur għax ma tafx bil-ħaq. Il-papa kien imsil fil-Italja meta bija kienet ħażin. Il-ħomrun kollu kien sema biha. X'kien ġara mela? Is-sajf li għadda, lill-oħti pija kien tattak qawwi u kellha bżonn operazzjoni urġenti. Jien li konna fil-Don George, konvint bil-dusija tiegħu. Tgħix merijiet sur Robi, għaddis wieħed hemm is-Sinjur Alla. Kollu sew Don George. Ma lill-oħti pija tiegħek qawwi. Iżda jiena flok ma qatteħ mdeja, ħallejt li hija magħha u tlaqni ġiri f'krejn tirrijali lejn id-dar ta' Don George. Mela x'inhu? Kont qed nikol l-ikla ta' nofsinhar. Meta ġie ħabbat il-bib kemm kellu saħħa. Waqaft mill-ikel biex imur nara ġara. U sibt li l-povru Robi jibki u jitlobni xi ħaġa ta' devozzjoni biex il-bambin jibgħatilha tajba. U jien qedlu, ħaġa prezzjuża aktar minn din m'għandix. Filwaqt newwirtlu karta bil-kliem Verbum Day caro factum est li bentala sar bniedem. U għalli biex nqedha din il-karta l-Verbum Day, u fejn kienet tħosslu ġieħ. Jien hekk għamilt. Meta wasal l-operazzjoni, għaltu nħasset għan fejqa. It-tabbik memmenix. Insistit li jerġgħu jeżaminawha u fil-fatt sabbu għan fejqa. Dak miraklu Don George. Iva Gejtu, is-Sinjur Alla għadu jaħdem illum ukoll. Għax ma tgħidx li jien tagħmiltu Sur Don George il-miraklu. Lenen, jien ma nagħmilx mirakli, Ma nagħtrix nagħmel wieħed jien Sur Don George. se tagħmel Gejtu. Irrid nerġa' nqajjem ispirtu tal-miliet Malta tagħna, bħalma l-Verbum Day feqet lil Sur Robi. Fejn ukoll il-pajjiż tagħna li ma tantx għadda miżmien sabiħ. Hija Gejtu, ma smajtux għadu kif qallek is-Sur Don George. Il-mirakli Alla biss jagħmilhom. Verament, imma s-Sinjur Alla jista' jinqeda b'kulħadd. Anke bit-tfajjel bħal Gejtu biex wettaq il-volontà tiegħu. Is-superjur għandna li ħafna snin ilu San Franġisk għamel l-opra Sergio Hardin nista' vera. In-nies ridu jaraw bajnejhom u jmissu bidejhom. Illum il-koll iridu naġġornaw il-Ġesu ħajqalb in-nies. Irridu noħorġu l-bambin fit-toroq tal-ħamrun biex in-nies jarfu kemm Alla verament iħobbhom. Kemm inti bravu Gejtu, se nkompli naħseb fuq dak li qedli u nirrifletti u nitlob lis-Sinjur Alla jdawwalni. Għallejla ħbieb se jkolli nħallikom għassar il-ħin u waqt tkun diġà tistennini. Mela mor il-ġabar Sur Don George. Benediċi. Benediċi Sur Don George. Kunu mberkin u liedi u int Gejtu ibqa' mur il-mużew ħalli tkompli titgħallem u tibda tifel bil-għaqal. Ħalli fidejja, Sinjur. Arema se twaqqani. Ej, ħaġa. Ajma veru, Bartollo. Vera, jien ħafna jien bistu ħafna, u xorta għat nofs il-Bart. Il-paċi magħkom kbir. Benediċi Sur Don George. Kunu mberkin u liedi. Ejjew ninġabru ħalli nitolbu. Bisna tal-Isir, tal-Event, tal-Ispiritu Santu, amen. Għodu bil-qiegħda, għax il-lejla għandi xi ħaġa sabiħa x'ngħidilkom. Ħbieb,
Inni ħafna naħseb x'nistgħu nagħmlu biex inkabru l-festa tal-miliet li daqwa tkun magħna. Din is-sena irridkom tagħmlu l-ewwel dimostrazzjoni bil-bambin tal-miliet. X'qal? Xenu? M'għandux idea. Iva raħwa, din is-sena irridkom tagħmlu l-ewwel dimostrazzjoni bil-bambin tal-miliet fil-Ħamrun. Sinju, id-dimostrazzjonijiet il-partiti politiċi jagħmluhom. Sundur George, jekk biħsibek tagħmel dimostrazzjoni, ħalli f'idejja għax jien hemm kont tad-dimostrazzjoni tas-7 Ġunju. U jekk intom kont tridu tkissru jew taħarqu xi ħaġa, ejdu lili ma nispekjekom. Ġeġe, Mikiel, ifejn mortu braskom. U jien Ġanni prost għalik. Is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu li l-lek għallimna biex inkissru nfarku. Skużani, Dun George, iżda għaliex semmiet id-dimostrazzjonijiet. Dak mhux għalhekk jagħmluhom. Le, Mikiel, xi tfisser dimostrazzjoni? Isa, xi tfisser dimostrazzjoni? Ejli, ġeġe. Miftit Taljani sallimt, dimostrare tfisser turi xi ħaġa. Proset, ġeġe, dimostrazzjoni tfisser wirja. Ftit tal-ġanet ilu, daqsxejn ta' tfajjel, innominali biex nibdew nagħmlu dimostrazzjoni bil-bambin. Jiġifieri, se nuru lin nies tal-Ħamrun. U mhux biss tal-Ħamrun, li libentalla sar tarbija għalina l-bnedmin. Imma kif se dirruhom dan? Għana mhux diġà nuru n-nies li bentalla sar bniedem bil-verbum dejjem bsu fuq sidirna. Tassew Mikiel, iżda fil-festa tal-Verbum Dej, x'għandna mhux ħaġa bil-kbir? Dimostrazzjoni kbira bil-bambin, akkumpanjata bit-tfal li kantaw l-nijiet tal-miliet, ngħaddi mit-toroq prinċipali tal-Ħamrun. Imma Surtur George, ma tantx qed baqa' żmien għall-miet biex tagħmel xi ħaġa tajba, tikollok iż-żmien. Għal min jemmen ġeġe, biżdejjed kollok il-fidi. Blajna tagħna din is-sena, se nagħmlu l-ewwel dimostrazzjoni bil-bambin. Għadu nerġgħu niltaqgħu fis-sitta. Ejja bitom. Isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu, amen. Biżdejjed ikollok il-fidi. Għandna paroli kieku. Sinjur Alla, ejni inti. Tħall tal-biċċa xogħol ibsa u nixtieq li kieku noħorġok ta' raġel jew aħjar ta' tarbija. Iż-żewġ s'issa ma tantx iġġu li għadhom fehmu xi ritijiet, iżda mhux se naqta' qalbi. Sinjur Alla, tini d-dawl biex nagħmel dak li inti trid, biex ismek ikun igglorifikat u biex in-nies tħobbok iżjed. U bil-ħaq, ara kif qed iddubba li bambini, għax kruċifissi għandi kemm trid, imma bambina qas wieħed. Da żmien tas-sena tiġix tajbi, ma nbidlu ma xejn. Naħsibek minn minnu kon żgħir. U għadha nibdew il-novena tal-miliet. Min jabdun George, kompliċi se fuq il-miraklu tu jagħmel. Għal ma tabbandux fuq għaddisin u mirakli, taf ma joħroġ Ghost Gate. Għoddi kwietek għax ġej wieħed minn tiegħu kombinazzjoni. Kombinazzjoni xejn nen. Xejn ma jiġib l-torċ ma kollox skont irieda tal-la. Dan jasmajni superior ġien. Għax għadni ma tarraxt, nenu hija. Emmen bil-kem kont għadek il-wejt il-kantuniera u ċerta smajtni minn dak il-bot kollu. Dan xi miraklu ieħor minn ta' Don George. Għarta tixkas ta' sura uġen. Dan l-axħar dan l-imbiri qed jifissa fuq il-mirakli. Mela nen, iftaħ widnek sew, għax inti miraklu ieħor lesta li. Ħanaraw x'inhu ġej. Is-Sur Don George bajja se futak lejtlu int-gejt. Flejlet il-miliet, se nagħmlu dimostrazzjoni bil-bambin, ma ħamrun kollu. Issa tara għajmu l-ispiritu tal-miliet. Kien meta tini l-preċir sura uġen. Minn mindu tqajna l-axħa ma' Don George għallum, tlab ħafna jessa biex il-gwerejlu minn axxandu jagħmel. Proset, Sura Eugen. Idea tajba. Jekk rix bija jien, Iva, gejt. U s-Sur Don George bati ringrazzjak. Iżda issa għandna bżonn pjaċir kbir magħkom. Bil-qalb kollha, qabbadna. Il-bira l-sorċi battu biex jgħu bambin. Ma setaw jisibu minn imkien. Ara tistar tiddubbaw li wieħed minn ximkien. Naħseb li kien kellem il-Patri Franġesk tal-Belt jatina bambina l-okkażjoni. Ettejt għal Patri Franġesk Mikallef tal-konventwali. U kollu kemmu. Dak nafu sew. U meta nfehmu għal xi xanna bżonnu, żgur mhux se jħallina minn bambin. Mela ħalli fidejk nen. Ħalli fidejja Sinju, ma jidispeċik żgur. Berikna superju. Alla jberikna l-kod bib. Għal din l-ewwel dimostrazzjoni tal-bambin, is-soċi ma tantx kienu preparati, imma Don George ma kienx jaqta' qalbu malajr. Wara ftit tal-ġranet, il-membri kollha kienu mimlijin bl-entużjażmu għad-dimostrazzjoni tal-bambin. Lejlet il-miliet kulħadd beda ġej bil-fanali. Min ġab fanali tax-xema, oħrajn fanali tar-roti jxejru bl-aċetilena, oħrajn bl-għalen tal-karti, weraq tal-palm, u l-koll tfalu kbar bdew mexxin.
Dakinhar, fil-lejl tal-miliet tal-1921, it-tfal qajmu l-ħamrun kollu, ikantaw la Desta Fideles u l-għanja tradizzjonali minni la tibkix iżjed. U minn sena l-sena, in-nies bdiet tistenna d-dimostrazzjoni tal-miliet tal-mużew, sakemm din xterdet ma' Malta u Għawdex kollha. U llum saret waħda mill-aktar tradizzjonijiet ħelwin tal-miliet tal-Gżejjer tagħna. Fil-pajjiżi fejn is-soċjetà tal-mużew fetħet l-oqsma tagħha, din id-dimostrazzjoni bdiet issir ukoll. L-Awstralja, il-Kenja, l-Albanija, l-Ingilterra, il-Polonja, Kuba, Mallem, mhux li kien id-dinja kollha timxi wara l-Evanġelju. Din kienet ix-xewqa ta' San George Prega. 100 sena wara, din it-tradizzjoni għadha ħajja biex bekk l-imħabba li Alla għandu lejn il-bnedmin kollha għadha tixxandar mal-erba' tirjieħ tad-dinja.